Il-Fondazzjoni Bank Ċentrali ta' Malta u l-Orkestra Filarmonika ta' Malta iffirmaw ftehim ta' appoġġ għal sena li permezz tiegħu se tingħata għajnuna finanzjarja biex tappoġġja oqsma importanti tax-xogħol tal-orkestra. Dan il-ftehim li ġie ffirmat it-tlieta filgħodu se jgħin biex jinxtraw strumenti tal-orkestra u jkomplu jiġu finanzjati il-programm ta' apprentistat li jagħti opportunità lil mużiċisti żgħażagħ iħejju għal karriera fil-mużika. Iċ-ċermen tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, il-Maestro Sigmund Mifsud, spjega kif l-orkestra se tuża dawn il-fondi biex toffri ta' servizzi oħra. Sponsorship pereżempju huwa abbinat manka mal-Youth Orchestra fejn aħna bl-għajnuna tal-Central Bank nkunu iktar nistgħu ninvestu fit-talent żagħżugħ tagħna biex għada pitada jkunu l-mużiċisti professjonisti tagħna. Ovvjament hemm proġetti oħrajn li huma abbinat mal-sponsorship fosthom nistgħu nsemmu li 3 mużiċisti tagħna ħajkunu qed jipperformjaw ġewwa Carnegie Hall ġewwa New York iktar tard fl-istaġun tagħna. Waqt li firmar ta' dan il-ftehim, iċ-ċermen tal-Fondazzjoni tal-Bank Ċentrali ta' Malta, Father Marius Zarafa, għalli t-tielet sena konsekuttiva li l-Bank Ċentrali qed jagħti l-għajnuna tiegħu. Kien hemm agreement li jagħtuhom flus lill-National Orchestra. Issa bħalissa qegħdin nirrinnovaw li għal sena oħra jieħdu l-istess ammont. Ħaġa sabiħa għaliex għall-mużika tajjeb ħafna għall-ħajja kulturali ta' Malta u naħseb il-fatt li fil-passat taw kontribut hekk tajjeb ta' min jgħinhom biex jagħmlu aħjar għal-ġid tagħhom u għal-ġid ta' kulħadd. Intant bħala sinjal ta' gratitudni għal din l-għajnuna, l-Orkestra Filarmonika ta' Malta se tella kunċert għar-residenzi tad-Dar tal-Provvidenza fi żmien il-miliet u kunċert ieħor ġewwa l-Hospice Malta is-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.